86% tal-postijiet disponibbli fuq titjiriet minn u lejn Malta tul ix-xahar ta' Awwissu jinbiegħu. Dan seħħ f'perjodu fejn dawn il-postijiet xi ħaġa magħrufa aħjar bħala seat capacity żdiedu. Fil-fatt tul ix-xahar ta' Awwissu kien hemm żieda ta' 6.6% fis-seat capacity u 5.5% fil-movimenti tal-ajruplani. Żidiet attribwiti għal iktar rotot u linji tal-ajru li ġew lejn pajjiżna. Dan il-bejgħ fuq titjiriet minn u lejn Malta kien riżultat kemm ta' żieda fit-turisti u anke ta' żieda fil-Maltin li siefru, xi ħaġa li kienet riflessa wkoll fin-numri rekord li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra f'Awwissu. Fil-fatt nhar il-ġimgħa tħabbar li l-passiġġieri li għaddew mill-ajruport kienu mit-telf iktar minn kemm kbira l-popolazzjoni ta' pajjiżna. Dan peress li l-ajruport laqa' total ta' 551,000 passiġġier, żieda ta' 8.6% fuq is-sena ta' qabel. L-ikbar żidiet kienu reġistrati mill-Italja, però s-swieq tradizzjonali kollha irreġistraw titjib. Fil-fatt l-istess sar fil-każ tal-Ġermanja, Franza u anke r-Renju Unit. Awwissu ma kienx eċċezzjoni, tant li bejn Jannar u Awwissu il-passiġġieri li użaw l-ajruport ta' pajjiżna laħqu 2.9 miljuni, żieda ta' 8% fuq is-sena li għaddiet.